ħana mnulkom din il-kanzun nat-tatalaħħar għaraw bija nal-qull program tajjeb. Aħna nisċiqu minn hawnhekk. Nal-qull program minn hawnhekk qabel nispiċċaw il-kanzunetta mhux vera. Allo x'għadha x'ngħidulha mhux vera qabel ma. Ma tidux kollha hawnhekk għaliex inkellem aħna nista' noqogħdu kollha. Issa nkellmuha wara lil-ilha. Ma jimportax aħna ħanibqgħu hawnhekk bil-kanzunetta hawnhekk niltaqgħu nhar is-sibt li ġej mhux vera. Thank you.